It-taqsima tar-riċerki fih dan l-Aġenzija Identità bdiet topra minn binja ġdida li iktar adekwata u magħmla aħjar l-impjegati u l-klijenti tagħha. Din il-relokazzjoni saret minħabba li l-binja li minnha kienet ittopra t-taqsima ma baqgħetx f'kundizzjoni xierqa biex taqdi l-funzjonijiet u responsabbiltajiet mistennija minnha. L-uffiċini l-ġodda huma ftit pass il bogħod minn fejn kienet ittopra din it-taqsima fi triq l-Arċisqof fil-Belt Valletta stess. Il-funzjoni prinċipali tat-taqsima tar-riċerki irid tipprovdi riċerka uffiċjali fuq l-individwu u entitajiet b'konnessjoni ma' reġistrazzjoni tan-noti dwar trasferiment inter vivos kif ukoll causa mortis ta' proprjetajiet immobbli u reġistrazzjoni ta' noti ta' ipoteki u ta' privileġġi li permezz tagħhom jiġu stabiliti obbligi bħal self u ħlas ta' xnus. Il-Kap Eżekuttiv ta' Identità Malta, il-Kulunell Mark Marlija, qal li din ir-relokazzjoni hija xhieda tal-impell li l-Aġenzija għandha li tpoġġi lill-klijent fiċ-ċentru ta' kull deċiżjoni u li tħares interess tal-ħaddiema tagħha. Dak li qabel kien uffiċċju mhux meqjus idoniju kemm għall-istaff tagħna u kemm għall-klijenti tagħna, illum ftaħna uffiċċju ġdid illi jaqdi dmirijiet tagħhom b'iktar mod effiċjenti u b'iktar mod effettiv. Il-Ministru għall-Intern, is-Sigurtà, Riformi u l-Ugwaljanza, Bajni Kamilleri, spjega li matul is-sena l-oħra saru aktar minn 200,000 talba ta' riċerka u kważi 50,000 nota li ġew ipproċessati minn din it-taqsima. Dan jixed l-importanza li din it-taqsima għandha fih dan is-soċjetà Maltija. Proċess li mhux biss joffri servizz aħjar minn dawn il-premises iżda wkoll naraw li fi żmien li ġej ikun hemm ukoll diġitalizzazzjoni tal-parti ta' riċerki.